Il-Kummissjoni Ewropea bdiet investigazzjoni dettaljata biex teżamina jekk l-għajnuna ta' 130 miljun euro għal ristrutturar tal-Malta hijiex konformi mar-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat. Il-Kummissjoni hija mħassba li tbassir tal-vijabilità fit-tul jista' ma jkunx realistiku biżżejjed. Il-Kummissjoni qalet li għandha wkoll dubji jekk il-kontribuzzjoni proprja tal-Air Malta għall-ispejjeż tal-istruttural hijiex biżżejjed kif jitolbu r-regoli Ewropej. Qalet li għandha bżonn aktar informazzjoni biex tiddetermina jekk l-Air Malta hix eleġibbli għall-għajruna ta' ristrutturar fid-dawl tal-injazzjoni tal-kapital li saret minn Malta fl-2004. Il-ftuħ tal-investigazzjoni dettaljata jippermetti lil partijiet terzi interessati biex jikkummentaw dwar il-miżuri li jkunu taħt il-lenti. F'Novembru 2010, il-Kummissjoni Ewropea awtorizzat self ta' 52 miljun euro għall-Air Malta bħala għajnuna ta' salvataġġ. L-awtoritajiet Maltin ikkommettew ruħhom li jinnotifikaw pjan ta' ristrutturar fi żmien 6 xhur wara d-deċiżjoni tal-għajnuna ta' salvataġġ. F'Mejju tal-2011, Malta nnotifikat lill-Kummissjoni bżieda fil-kapital ta' 130 miljun euro biex tingħata għajnuna ristrutturar tal-kumpanija li għaddejja minn diffikultajiet finanzjarji. Il-pjan ta' ristrutturar ikopri perjodu ta' 5 snin mill-2011 sal-2016. Intant fit-tweġiba l-Gvern laqab b'sodisfazzjon l-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea fetħet l-investigazzjoni dwar il-programm ta' ristrutturar tal-Air Malta. Il-Ministru Tonio Fenech qal li dan huwa proċess normali li għaddew minnu l-linji tal-ajru li talbu għall-għajnuna tal-Istat. Temm jgħid li r-riżultati mħabbra fl-20 ta' Jannar li għadda juru sinjali ta' inkoraġġiment u għalhekk esprima l-fiduċja tiegħu li l-ewwel fażi ta' investigazzjoni tgħaddi buċċ il-ġid.